Permezz tal-Awtorità l-ġdida tal-Ambjent u r-Riżorsi, il-Gvern mhux biss qed iżid il-protezzjoni għall-ambjent ta' madwarna, iżda tisaħħaħ il-valuri meritokratiċi tiegħu bi proċess miftuħ fil-ħatra tal-ogħla karigi fih dan l-istess awtorità. Dan fissru l-Ministru għall-Ambjent Leo Brincat li f'kummenti ma' News spjega li għall-kuntrarju tal-Gvern preċedenti li kien jaħtar nies b'mod arbitrarju mingħajr sejħa l-applikazzjonijiet, dan il-Gvern mexa mod ieħor. Aħna derinna li l-affarijiet m'għandhomx isiru dan il-mod. Derinna li kellu jkun hemm sejħa għall-applikazzjonijiet, għamilna sejħa interna u s-sejħa interna kienet tinvolvi proċess li kien jinvolvi fl-għażla kemm il-MEPA innifisha għax sar il-proċess qabel ma qasmet il-MEPA u anki rappreżentanza min-naħa tal-Ministeru nnifsu. Il-MEPA fl-aħħar ħadet pożizzjoni u ħatret il-persuna li ntażlet, is-Sinjura Michelle Piccinino. Bit-trasparenza sħiħa din l-għażla ġiet ikkonfermata mill-Bord il-ġdid tal-Awtorità tal-Ambjent u r-Riżorsi biex Piccinino nħatret direttur tal-Ambjent. Minn riċerka li għamel News dan jikkuntrasta sew mal-ħatra ta' Petra Caruana Dingley għall-istess kariga fl-2011. Jirriżulta li din ġiet magħżula direttament mingħajr ebda sejħa l-applikazzjonijiet anke jekk ma kellix il-kwalifiċi meħtieġa. Intant il-Ministru Brincat żied li dan il-proċess meritokratiku kien rifless ukoll fl-għażla tal-kap eżekuttiv. Ir-rwol li taħt Gvern Nazzjonalista wkoll kien okkupat minn individwi magħżula b'sens kbir ta' nepotiżmu u mingħajr ebda sejħa l-applikazzjonijiet. Fil-fatt il-Ministru fisser li għal din il-kariga ħarġet sejħa l-applikazzjonijiet esterna biex bekk kull min kien interessat seta' japplika anke jekk ġej minn barra l-MEPA. L-applikazzjonijiet hekk Ministeru żballa u kmieni din il-ġimgħa u ovvjament issa jkunu proċessati. Proċessati mhux minni, laqas mis-segretarjat tiegħi, imma mill-Bord tad-Diretturi tal-Awtorità nnifisha. U bekk naħseb illi mhux biss inkunu ħriġna kuntrast ċar mal-mod kif kienu jsiru l-għażliet taħt amministrazzjoni l-oħra, imma nkunu involvejna direttament il-Bord tal-Awtorità ħalli din l-Awtorità li sa ftit ilu kienet biss sempliċi direttorat bla leħen, jisu dipartiment, issa tibda teżerċita id-dritt tagħha bħala awtorità.